Jina, meta bdejni kebs, taf kem tnejku bija nies. ħafna. Jien bdejt ta' 24 sena kont qed nagħmel il-masters, bdejt nikteb il-business plan, dak iż-żmien hija kienet Londra qed jagħmel masters fil-commercial law. Għatlu smatlu jiena ħanagħmel qed nagħmel il-business plan kont nagħmel ġieli 10 xhur nikteb għaddej u għamilt teżi oħra issa. U kol ma kellna għadna literalment 30,000 euro, 30-40,000 bejnietna li fattalna. L-stakeholders bdew jeħduna bis-serjetà wara l-ewwel wara sena sentej. Meta l-stakeholders għal metna. Kulħadd. Ġifri fil-bidu kulħadd jitnejjek. Kulħadd jirridikolana u kulħadd jgħid jessa naraw ġiex titfal, 3 titfal. Umbat xin il-flotta bdiet tikber, umbat investejna passoltu f'Malta f'biċċa fl-offiċċju tagħna. Ovvjament kien prominenti overlooking il-bypass ta' San Ġiljan, il-Regional Road. Għamilna dak l-screen kbir. Mat is-sistema bdiet tieħdok bis-serjetà. Imma mill-2010 sal-2012 kellek bżonn il-physical stamina biex inti tkun kapaċi tibqa' taħdem lil ġi taħdem 100 sigħat f'ġimgħa, 110 sigħat f'ġimgħa. Plus the mental stamina to be able to overcome and see beyond the expectations tas-soċjetà li tgħix fiha. Nebju hija avukat bi professjoni. Każ klassiku li nies li kienu miegħu fil-kors l-università isuqu waqqafnaw drive, ġibet itnejku bil-fat li xaħat li kien magħhom kors. Għaxi wassala. Kontu s-suq u intu? Le. Kem dontu s-suq? Jien l-axar vjaġġ li għamilt fl-2019. Reċenti ħafna. Fis-Sigma ta' 2019. X'tista' jgħidilna fuq l-esperjenza ta' xufier? Taraf il-karattru ta' persuna meta jkun fis-sakra jew taħt influenza ta' xi ħaġa u kif jitratta taxi driver jew xi ħadd li jaħdem fil-hospitality industry. Word. Ġifieri biex tkun taf x'inhu l-persuna araħ taħt l-influenza u kif jitratta persuna li jaħdem fl-hospitality ġew as a taxi driver, xumbat fil-taxi driver you're in a small capsule. Joħroġ il-karattru tiegħu. U aħna llum il-ġurnata nifmu l-industrija għax letteralment il-bisna l-people kollha tal-industrija. Letteralment. Letteralment. Ħsilt il-karozzi, soqt, ħbatt. Kollox għamilt. Ir-riċerka fuq il-kompetizzjoni kif għamilta? Naf jiena kif għamilta ma' storja tajba tħassasirek. Literalment konna nagħmel xi 12 sigħa dak iż-żmien kien hemm il-Wembley. U nizzel kemmu kbira l-flotta xem u x'memx, much once you start, because you start understanding how the potential or how if there is a problem once you start collecting raw data. Ovvijament jiena kont qed niġbor data, ġifieri literalment research niġbor id-data. Ovvijament nixtieq titqattal ħin. Kont nagħmel eżempju Burger King nara kemm joħorġu taxis, kemm ikun hemm number plates. Biex tifhem kemm hu kbir is-suq dak iż-żmien qaslen nessa ma kienx toħroġ statistiċi fuq il-white plates fuq taxis u hekk. Mela tlaqna.